L-ex uffiċjal fih dan l-uffiċju tal-Prim Ministru, ex mexxej ta' Malta Enterprise u ex mexxej ta' Transport Malta Kert Farrugia ma żerżaqx kelma ta' ringrazzjament jew tifħira l-Ministru tat-Traffiku u Trasport Chris Bonet. Wara li fil-ġurnali fl-aħħar jiem sar magħruf li Farrugia u Bonet ma bdewx jaraw għajn majn b'disgwit wieħed wara l-ieħor, Kert Farrugia iċċaqlaq minn kap eżekuttiv ta' Transport Malta u nata l-irwol ġdid ta' kap eżekuttiv mal-Aġenzija Residenza Malta. Fuq post fuq il-medja soċjali, Kert Farrugia ringrazzja lill-Ministru Byron Camilleri ta' din il-ħatra l-ġdida fil-waqt li ringrazzja wkoll il-Prim Ministru Roberta Bela tal-fiduċja li wara fih. Dan b'mod partikolari wara li l-istess Farrugia saq illi fil-ġimgħat tal-kampanja elettorali ħallif mill-irwol ta' kap eżekuttiv ta' Transport Malta biex ħadem il-kampanja mal-Partit Laburista. Matul din il-kidba, iddiskriva l-Chief of Staff l-Uffiċċju tal-Prim Ministru Mark Mallija bħala sieħbu xtaq ir-risq lill-ex kap eżekuttiv tal-Labor u issa kap eżekuttiv ta' Transport Malta Leonet McKay u ringrazzja lil kollegi u ħbieb fih dan Transport Malta. Madankollu kelma waħda lejn il-ħidma tal-Ministru Chris Bonet baħ totali. Intant, il-Journal Times of Malta żvela messaġġ separat li wassal tal-aħħar Kert Farrugia lil-ħaddiema ta' Transport Malta li kienet sempliċiment biex ma jħallu lil ħadd jindaħal f'xogħolhom partikolarment f'dak regolatorju u tekniku. Farrugia sqar li dan huwa dak li prova jagħmel sa mis-sajf tal-2024 u ta' dan m'għandu ebda dispjaċir. Sallum għadu mhux magħruf bi preċiż dwar xiex kellhom disgwit Farrugia u Bonet.